Is-sibt filgħodu fil-Knisja tal-Karmnu fil-Balluta sar il-funeral tal-koppja Maltija Jeremy u Lorraine Gambin li tilfu ħajjithom traġikament f'aċċident ta' traffiku fil-Kroazja. Il-Knisja u t-Tsuntir kienu ppakjati bin-nies li kien hemm preżenti biex jagħtu l-aħħar tislima lil din il-koppja magħrufa l-karattru pożittiv u li mħabba lejn xulxin. Fost dawk preżenti għal din l-aħħar tislima kien hemm ukoll il-Prim Ministru Robert Abela u martu Lidja. Il-funeral kien mimli emozzjoni bi ħbieb u qraba jitkellmu dwar il-memorji sbieħ ta' Jeremy u Lorraine u l-mod kif ħallew impatt fuq dawk ta' madwarhom. Fl-aħħar tal-quddiesa numru kbir ta' nies inġabru fuq it-Tsuntir, l-atmosfera kienet waħda ta' niked kbir iżda wkoll ta' gratitudni lejn ħajja li għalkemm intemmet kmieni ħallet marka ta' mħabba u solidarjetà fil-komunità kollha.